Il-ħatwa nofsinhar tħabbret il-mewt tal-ex-chairman ta' One Renald Dalli fl-età ta' 77 sena huwa kien chairman ta' One Productions Limited fil-bidu ta' snin 2000 wara li ġie nominat mill-ex Prim Ministru u mexxej Laburista Alfred Sant. Kien ukoll President tal-Partit Laburista fl-1982, mexxa laqda żgħażagħ soċjalisti fis-sebgħinijiet u kien għal snin President taċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid. Kien involut sew fil-lokalità ta' Raħal Ġdid tant li kien ukoll kunsillier f'din il-lokalità u għal ħafna snin kien President taċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid. Kien President onorarju ta' Soċjetà Filarmonika Depol. Kien ukoll membru fil-Ground Management Board tal-Ground tal-Hibs f'Kordin, illum Tony Bezzina Stadium. Il-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Renald Dalli u ringrazzjah għal kontribut enormi li ta' fil-partit. L-aħħar tislima Renald Dalli stinata nhar l-erba' li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-Bażilika ta' Kristure f'Raħal Ġdid.